a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħut Jeżi seġajna qegħdin nintaqgħu hawnhekk biex niċċelebraw din l-Ewkaristija flimkien. Nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla u niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Mulej. Illum qegħdin nagħmlu il-tifkira ta' San Atanasju li kien isqof u wkoll duttur tal-Knisja. Imma eżis ħuti qabel ma nkomplu din l-Ewkaristija nieqfu mument fil-preżenza ta' Alla magħna, narfu d-ġufijiet tagħna u nistqarru ħtijietna ħalli nkunu denji niċċelebrawha b'mod qaddis. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, u bl-għamil. U billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. U għalhekk nitlob lill-imqazza Marja li hija Verġni lill-anġlu u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti imlejt bil-qawwa lill-isqof Sant Atanasju sabiex berf kbir jiddefendi il-verità li jibnek huwa Alla. Fil-ħnina tiegħek atina li nifirħu bit-talim u l-ħarsien tiegħu u li dejjem iżjed narfu lilek u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Is-sibt ta' wara tista' tgħid il-belt ta' Antiokkja kollha nġabret biex tisma' il-kelma tal-Mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imeru lil Pawlu u jidawlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu hekk immeħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnanna l-Mulej, jien għamiltek dawl tal-ġinus biex twassal is-salvazzjoni sa truf fl-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-Mulej u daw kollha li kienu magħżula l-ħajja ta' dejjem emmnu. Hekk il-kelma tal-Mulej baqgħet tixteret fl-art kollha
Imma l-Lut xewxu lin-nisa twajba u magħrufa kif ukoll il-gbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u kaċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, l-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien, l-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-emenija tiegħu, id-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, l-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, l-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Jekk iżommu il-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi, jgħid il-mulej u tarfu il-verità. Il-mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri, min issa il quddiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina il-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom, Filippu, u għadek ma għaraftnix. Min ra lili ra l-missier, kif tgħidli urina il-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi iżda il-missier li jammar fija jiet jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux il-ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel għaliex jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Eżis ħuti, smajna l-Evanġelu huwa ċar veru li għandna nduru dejjem lejn il-mulej biex ikunu dejjem tiegħu u ngħixu fih u bih. Ħalli ikunu kapaċi bl-emejjel tajba tagħna nuru l-preżenza ta' Kristu xoxt kull fejn inkunu, fit-triq, għand tal-ħanut, fid-dar tagħna, fis-soda forsi tal-mar tagħna, fit-tobija tas-salib ta' kuljum inġarbu. Imma fuq kollox irridu nuru u nkunu verament poplu ta' Kristu xoxt. Għax ħafna drabi il-poplu nisrani huwa dak stess li jakkes lir-reliġjon tagħna stess. Minħabba li kulħadd illum fi żminijietna irid jimponi l-idea tiegħu. M'għadniex aktar inħallu li nafusna niġu immexxija
immexxa minn Kristu mill-Knisja li hija tiegħu u li l-Knisja hija fid-dover li twassal it-tagħlim tal-mulej u dak biss. Ħafna drabi morru kontrih għaliex propju qalu dak u qalu l-ieħor u għaliex joġobni l-ieħor u mhux ma joġobniex dak. U nibqgħu niġru nikkritikaw mingħajr ma nagħmlu xejn. U ħafna drabi nkunu strument ta' firda minflok strument ta' għaqda kif insibu fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli fejn Pawlu u Barnaba iltaqgħu ma' ħafna ostakli speċjalment mill-poplu li jirċieva għall-ewwel darba it-tagħlim tal-mulej u l-istess poplu li ra il-mirakli tal-istess Kristu il-xoxtat. Huma rrifjutaw li jaċċettaw it-tagħlim ta' Pawlu u Barnaba. Fl-aħħar mill-aħħar ma kienx it-tagħlim tagħhom imma t-tagħlim tal-mulej. U l-esperjenza li huma kellhom tal-mulej il-xoxtat kienu qegħdin jaqsmu l-ferħ tal-Evanġelju mal-oħrajn. Imma propju mal-oħrajn li kienu diġà għaddew mill-esperjenza tal-eżilju, l-esperjenza tad-deżert, l-ġubiet li l-mulej għamel magħhom, it-tagħlim li nsibu fil-kitba tal-profeti u f'kitbiet oħra li għandhom il-lut, ma xorta baqgħu ma aċċettawx ir-realtà tal-mulej il-xoxtat. U drabi aħna nimmitawhom, aħna tandrajna li sina kważi ħafna drabi nġibu ruħna ta' ipokriti quddiem l-istess liġi tal-mulej. Għaliex minflok naċċettawha bil-qalb nifirħu nibqgħu mixjin iva nersqu lejn il-quddiesa forsi jekk qodna nersqu għax il-maġġoranza llum qiegħda tabbanduna anke l-quddiesa, forsi anke nersqu lejn it-qarbina, imma mbagħad l-idea tagħna li ħares min iċċaqlaqhomna. Jekk xi ħadd jikkritika pereżempju lill-Knisja minħabba l-abbord jew affarijiet oħra li l-mulej jistmerhom, insibu fuq il-mezzi soċjali pereżempju ruxmata ta' kummenti kontra l-istess Knisja li għandhom ngħin l-istess persuni jagħmlu parti minnha. Minflok inkunu kostruttivi, minflok inkunu lesti biex inħallu lill-mulej jiffurmana fih, jibdilna fih, aħna nimponu dak li aħna nemnu għaliex is-soċjetà qiegħda tbellanna li huwa veru. Il-qtil tal-innoċenti, il-qtil tal-innoċenti. Pereżempju, kellna l-esperjenza ġveru fl-Art Imqazza meta soru, apparti soru għax hemm diversi kattoliċi u insar oħra li qegħdin jiġu perseguitati hemmhekk u f'pajjiżi oħra, ma rajna l-kwistjoni ta' soru li persuna minn Iżrael ġifieri f'Ġerusalemm imbutta waqqagħha u mhux biżżejjed terġa' lura u ta' bissieq. Imma il-medja miflok ikkundannat l-affari okej ġabet li soru ġiet imsawta ma mingħajr ma semmew min sawata. Min sawata ġifieri li kienet violenza kontra propju l-insara, kontra il-Kattoliċi u ta' twemmin u ta' dawk li jagħmlu fi Kristu. Rridu attenti, dak li huwa ħażin irridu ngħidulu ħażin, dak li huwa abjad irridu ngħidulu abjad u nsemmuh b'ismu m'għandniex nibżgħu. Għax jekk inqogħdu ngħidu naraw il-gris bejn l-iswed u l-abjad inkunu qegħdin la nissejdjaw ma naħu laqas oħra u nkunu verament nistgħu nissejħu ipokriti. Dak li hu ta' Alla, dak li hu tax-xitan huwa tax-xitan. U ngħidu nkunu ta' Alla u nażru lil Alla għaliex propju Alla biss jissejtina l-ferħ. Nqogħdu attenti li ma nkeċċux l-Ispiritu ta' Alla li qed jonfoħ fostna u nibgħatuh post ieħor kif ġara hawnhekk fl-ewwel qari meta Pawlu Barnaba, okej, ma aċċettajtux il-Kristu. Mela ħajjaw induru lejn il-pagani. Ma rridux niftakru wkoll li aħna m'għandniex xi privileġġ għas-salvazzjoni, imma rridu nimxu triq flimkien mal-umanità kollha mal-bnedmin kollha għaliex kull bniedem huwa salv, kull bniedem li jgħix u jagħmel it-tajjeb huwa destinat li jiltaqa' ma' Alla fil-ġenna għaliex is-salvazzjoni mhijiex għan-nisra biss mal-kull bniedem li jagħmel it-tajjeb u li jaċċetta il-valuri taż-żbuħja u tal-imħabba u mhux tal-egoiżmu. Għaliex Ġesu miet għadda mill-passjoni mhux biss għalija, għalik
imma għal kull wieħed u waħda minna li ngħixu fuq din l-art. Eġis ħuti, wara din ir-riflessjoni ejja issa irresqu it-talb tagħna jekk irresquhom b'umiltà aħna żgur nafu li l-mulej sejjer jismagħhom u jilqagħhom. Għalhekk eżis aħna niftakru llum fil-ħeġġ li wera San Atanasju biex iħares il-verità tat-tagħlim tal-Knisja dwar il-misteru tat-Trinità Qaddisa nitolbu lill-mulej il-grazzja li nibqgħu dejjem sħaħ fil-fidi faqda sħiħa mal-Knisja tal-mulej. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun dejjem xirka waħda ta' mħabba fil-għaqda mal-missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wassal il-bxara tajba tal-Evanġelju tiegħek lill-bnedmin kollha tal-ida tajba ħalli jiksbu twelid ġdid fl-isem tat-Trinità Qaddisa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qawwi qalb dawk kollha li qegħdin iġarbu tfixkil u persekuzzjoni madwar id-dinja minħabba l-istqarrija tagħhom tal-fidi nisranija biex ma jibżawx jagħtu x-xhieda tiegħek quddiem id-dinja kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħal fil-għena ta' dejjem il-ħutna il-mejtin lil dawk kollha li telqu minn din id-dinja f'isem il-missier li ħalaqhom f'isem l-Iben li fdihom u f'isem l-Ispiritu li qaddishom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun magħna mulej sabiex fostna nżommu dejjem fi spiritu wieħed ir-rabta tas-sliem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, int li tista' kollox għatina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema biex nistqarru l-fidi tagħna fil-misteru tat-Trinità Qaddisa, misteru li biex jiddefendiha San Atanasju tant ħabrek u bata bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqgħu mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Isqof San Atanasju. Aħna li nistqarru l-fidi s-sieħa tiegħu nitolbuk biex fuq ix-xhieda mogħtija minnu għall-verità tiegħek tkun ta' fejda għallina għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Atanasju, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li huwa xandar u tilqa' jittalb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha.
Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddissin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u bla qiegħda ngħidulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti il-lajn ta' kull dussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek sabiex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristus Sidna, li meta kien sejjer biex minn rajħebati, ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U hekk ukoll wara l-ikla, ħa il-kalċi reġarat il-ħajr taħ li disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek sabiex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jinna li nieħdu sehem minn dan il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll nitolbuk f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin ħutna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen ukoll għalina nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazza l-om ta' Alla Marija, tal-arus tagħha San Giuseppe, tal-Apostli, ta' San Atanasju u tal-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa bħala aħwa ngħidu li talba li l-Mulej għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina u l-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu, inti li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għattija is-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħala ħwanatu sinjal ta' paċi li xulxin. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla il-ħaj dak li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li ġew mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu u għala li tista' kollox, aħna nistqarru bil-qawwa kollha flimkien mal-Isqof San Atanasju li jibnek il-waħdini huwa tassew Alla, għamel li huwa jżommna dejjem qawwijin u sħaħ permezz ta' dan is-sagrament li jirċivejna bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek.
Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Alla tana jisma jittab tana, jaħlesejna u jaqfmana, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma orina l-inti jomna, għalik jisma jittab tana. Dak Ġesu li twilet għalina u li tkun l-Iben tijek bħalna. O Ġesu tijek frinna dubidna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sidna Marija li kellha tkun omm Alla. Missina l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna, għalli kisma it-talb tagħna, dak li twilet għalina u riti kull liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern, u il-ġenna l-erwiħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nimmeditaw fit-tieni misteru. Meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, Ekolli titint kif is-sema jekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid kull liben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u il-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nimmeditaw fit-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, Ekolli titint kif is-sema jekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa,
unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma it-taltana, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tijek bħalna. Għal Ġesu tijek ħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u il-ġenna miegħek li daw kollha li għandhom bżonn il-ħinna tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta sidna Marija u San Giuseppe flimkien ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirek inti fost in-nisa, u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma jittalb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u hu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru meta Sidna Marija u San Ġużepp tilfu lil Ġesu, u mbagħad wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dutturi fit-tempju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u hu il-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana, slim għalik lilek inajtu għali xaħna turufnati u li teva, lilek li tnedu aħna li nikbu u nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ, jagħmel avukata tagħna daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija,
ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Bissina li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġessu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatijom mulej il-mistieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħuma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina, Mullej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mullej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, missier eterna Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis ta' Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza x-xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om mhux xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejja marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu is-Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta il-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li jinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen
u jitnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, jitfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu issa lil San Giuseppe. Itlob għalina. Sal slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Messina. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. San Atanasju. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla ħeda dak li repritinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorius tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.